Il-ħadd it-tajjeb. Illum 16 ta' Frar nilqakom għal din il-qudiesa mill-Knisja Parrokjali ta' Trinità Qaddisa fil-Marsa. Din il-Knisja mbniet fl-1909 fuq id-disinn ta' Giovanni Domenico de Bono. L-ispejjeż tagħha u tal-kunvent bis-Swita tħallsu kompletament mill-benefatturi Lorenzo Balbi u Martu Carmela. Il-Knisja tlestiet fl-1913 u fl-istess sena il-Marsa saret parroċċa. Il-Provinċja Maltija tal-Ordni Franġiskan tal-Aħwa Minuri Kapuċċini hija responsabbli minn din il-parroċċa u taħdem pastoralment ma' nies fil-bżonn, speċjalment mal-immigranti. Imexxi l-qudiesa tal-lum Dun Jimmy Bonnici, is-Segretarju tal-Konferenza Episkopali, flimkien mal-Provinċjal Patri Ivan Xikluna u l-Kappillan Patri Dominic Mangani. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-Missier laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Iltqajna flimkien biex nfaħru lil Alla biex nagħtu glorja lilu f'din il-quddiesa. B'dan il-post għażiż fil-Marsa, il-parroċċja ta' Trinità Qaddisa bħala komunità, ma' qudin ukoll ma' dawk li qegħdin jitolbu magħna minn diversi djar ta' anzjani mill-isptar, flimkien nfaħru lil Alla, flimkien nikbru bil-qawwa ta' Alla. Nofru lil Mulej ukoll dak li aħna, dak li għaddejjin minnu u nirċievu dak li jagħtina hu. L-ewwel qed nirċievu l-qdusija tiegħu, nirċievu l-maħfra tiegħu, ejjew nittolbu maħfra n-noqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u bil-ħallejt mirijiet. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni
lill-anġli u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Glorja lil Alla fil-għoli tas-smawiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għola Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti tajtna kelma li tagħmel l-amara tiegħek fir-ruħ sewwa u safja. Għamel li bil-grazzja tiegħek jistħoqilna li tagħmmar fina bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Dan jgħid il-mulej, misħut il-bniedem li jittama fil-bnedmin, li jfittex il-qawwa tiegħu fil-ġisem u titbiet qalbu mill-mulej. Ikun bħal siġra tal-arar fix-xari li ma tara ebda ġid ġej, li tammar fart tikwi fid-deżert, art milħa fejn ħadd ma jammar. Imbirek il-bniedem li jittama fil-mulej u l-fiduċja tiegħu fil-mulej. Ikun bħal siġra dejn l-ilma imħawla, berruqa imxenxla lejn il-wied. Ma tibżax meta tiġi sħana, il-weraq tagħha jibqa' jħaddar. Fis-sena tan-nixfa ma tinkeċċ u ma tedix milli tagħmel il-frott. Il-kelma tal-mulej. Ħini il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Flimkien? Ħini il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jqafx fi triq il-ħattin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żeblieħa, imma fil-liġi tal-mulej il-għaxqa tiegħu, lejl u nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Flimkien? Ħini. U bħal siġra mħawlaħ dejn ix-xijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Flimkien? Mhux hekk il-ħżiena mhux hekk, iżduma bħal tibna li tajjara r-riħ. Għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Flimkien? Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil-Korintin. Ħuti, jekk Kristu mhux għandha li qam mill-imwiet, kif jgħidu li xi wħud minnkom li m'hemmx qawmin tal-mejtin? Għax jekk il-mejtin ma jqumux, anqas Kristu ma kien imqajjem. U jekk Kristu ma kienx imqajjem,
firħa l-fidi tagħkom u intom għadkom bitnu bietkom u mitlufa wkoll huma dawk li raqdu fi Kristu. Jekk għandna tama fi Kristu għal din il-ħajja biss, aħna l-aktar nies imsejkna fost kemm huma l-bnedmin. Imma Kristu kien imqajjem tassew mill-imwiet, l-ewwel frott fost dawk li raqdu. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Ifirħu u aqbżu bil-ferħ, jgħid il-mulej, għax araw, ħlaskom kbir ikun fis-sema. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dak iż-żmien Ġesu niżel mat-tnax u waqaf f'wita flimkien ma' kotra kbira ta' dixxipli u folla kbira ta' nies minn kull naħa tal-Ludija u Ġerusalemm u mixtajta ta' Tir u Sidon. Ġesu rafa' għajnejh lejn id-dixxipli tiegħu u qal: ħejjin intom il-foqra għax tagħkom hija s-saltna ta' Alla. Ħejjin intom li għalissa bil-ġuħ għax għad tkunu b'xebbejn. Ħejjin intom li għalissa tibku għax għad titennew. Ħejjin intom meta minħabba bin il-bniedem in-nies jobodukom, jaqtawkom minn magħhom, jajrukom u jwarbu isimkom bħalli kieku kien xi ħaġa ħażina. Dakinhar li jġrilkom hekk, ifirħu u waqbżu bil-ferħ għax araw ħlaskom kbir ikun fis-sema. L-istess għamlu missirijiethom lill-profeti. Imma ħażin għalikom intom il-għonja għax il-faraġ tagħkom ħadtuh. Ħażin għalikom intom li għalissa mxebbejn għax għad tkunu bil-ġuħ. Ħażin għalikom intom li għalissa tidħku għax għad tnewħu tibku. Ħażin għalikom meta kulħadd isemmikom fil-ġid għax l-istess għamlu missirijiethom lill-profeti foloz. Il-kelma tal-mulej. Kanada dettall interessanti li f'San Luqa li jagħmel il-beatitudnijiet din sejħa Alla li jaqsam magħna l-ferħ li hemm f'Alla stess. Jekk imma f'San Luqa daqsxejn differenti minn San Mattew, mhux biss fin-numru, San Mattew jagħtina 8 fil-waqt li San Luqa jagħtina 4, imma wkoll San Mattew jibda li Ġesu jitla fuq l-għolja u hemmhekk in-nies jersqu lejh u minn hemmhekk jgħaddi it-tmien beatitudnijiet. Jisu il-Mose l-ġdid, Mose li
tella fuq il-muntanja u ta' il-kmandamenti lill-poplu tiegħu, hekk il-kelma ta' Alla li tagħti t-triq lill-bniedem. F'San Luqa insibuh jinżel minn fuq l-għolja u jinżel fil-wita. Jinżel qrib. Hekk mhux biss hija kelma ta' Alla li tagħtina ħajja, li taqsam il-ferħ, imma jiġi fil-post fejn qegħdin aħna, fejn qegħdin nitħabtu aħna, fil-normalità tal-ħajja, hemmhekk għandna l-ġlied aħna. U hemmhekk jista' jkollna żewġ riski mhux hekk. Waħda minnhom hija li l-esperjenza tal-ħajja, d-diffikultajiet tal-ħajja jaqtawna qalbna, nispiċċaw bla tama u mhux ferħ. Min-naħa l-oħra jista' jkollna l-aljenazzjoni. Su biex naħarbu mill-problemi, insibu affarijiet li aljenawna, li fittu li kisruna. U allura għandna dawn iż-żewġ partijiet f'San Luqa li jagħtina l-erba' beatitudnijiet imbagħad 4 sfidi li jagħtina Ġesu. U parallel magħhom insibu dawk iż-żewġ immaġni li jagħtina l-profeta Ġeremija jgħidlek hemm żewġ tipi ta' siġar. Hemm is-siġra li qiegħda f'nofs id-deżert fejn m'għandek xilma, fejn jiġi temp li mbagħad inixxef. Ir-riżultat huwa li dik is-siġra tinxef. Min-naħa l-oħra għandek dik is-siġra li għandha l-eruq tagħha qrib in-nixxijat tal-ilma. U allura anke meta jiġi żmien jiebes, dik is-siġra ma titlifx mis-saħħa tagħha milli tiffjorixxi milli tibqa' tħaddar. U l-Ġeremija jgħid hekk il-bniedem. Jekk jistrieħ fuq is-saħħa tiegħu biss, kollox qisu jiddependi minni, hemmhekk jiġi żmien mbagħad tal-iebes u ninxef. Min-naħa l-oħra, jekk jien impoġġi l-fiduċja tiegħi f'Alla, imbagħad nista' nitħabat ma' l-esperjenzi tal-ħajja u noħroġ biżjed ħajja, Alla jgħaddili iżjed ħajja. Hekk allura x'inhu l-erf li Alla qed jaqsam magħna, t-triq li qed jaqsam magħna Ġesu b'dawn il-beatitudnijiet. Kif inġibu ruħna fit-taħbit li ngħaddu minnu biex mhux ikonna mewt, mhux ninxfu, mhux bħala soċjetà niftaqru, imma anzi jkollna ħajja u jkollna semm il-beatitudni mill-ferħ ta' Alla stess. Hekk ninnota 3 affarijiet li jistgħu jgwidawna. L-ewwel waħda hija li tpoġġi l-fiduċja tiegħek f'Alla. Jgħid mħennin intom il-foqra x'tagħkom hija s-saltna ta' Alla. Jekk dak il-bniedem li jara fil-bżonn, li f'qalbi hemm bżonn ta' xi ħaġa iżjed ikbar iżbaħ, u nħares lejn Alla u ngħidlu Sinjora li għandi bżonnok. Fiduċja tiegħi fih. Dik il-beatitudni li l-ewwel smajnija fil-Vanġelu ta' San Luqa indirizzata lejn Marija. Eliżabetta tgħidilha ħin hija dik li jemnet li jseħħ kull ma ntqalilha mill-mulej. U anke Marija mbagħad tfaħħar il-kobor tal-mulej. Ruħi tifraħ f'Alla is-Salvatur tiegħi. Kulħadd jixtieq ikun kbir, mhux hekk? Kulħadd jixtieq li jirnexxi, kulħadd jixtieq li l-parroċċa tiegħu, il-pajjiż tiegħu ikun ikbar. Ma x'inhi t-triq li tagħmilni kbar? Hemm triq li fil-verità tfaqqarna kif qed infittxu li nkunu ikbar. Imma hemm it-triq tal-Alla li verament tagħmilna kbar u sbieħ qudiemu. Marija tgħid Alla ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva minn issa l quddiem kull nisa li sejjaħ li ħinja. Għax poġġet il-fiduċja f'Alla mhux kibret bil-ftaħir fejn ma joqgħod ħadd, is-supervja, l-aqwa li nirnexxi jien. Le, Marija illum insibuna qrib tagħha għaliex kienet tpoġġi l-fiduċja f'Alla. U hekk int anke fil-dak li qed titħabat miegħu, ġieli ma' diffikultà, ġieli ma' mart, ġieli ma' xi tip ta' dbatija, ma' xi ħaġa li ma tistax issolvija malajr. Meta inti tiftaħ qalbek hekk tgħidlu mulej dawwalni tini l-ispirtu tiegħek u rini mingħand min nitlob parir, hemm dik l-umiltà sabiħa li mbagħad tiftħek biex tirċievi lil Alla stess. It-tieni tip ta' erf li jaqsam magħna Ġesu huwa li inti qalbek tiftaħha mhux tingħalaq għall-interessi tiegħek biss, ma tiftaħ qalbek
biex twessa u tkun miftuħ għal bżonnijiet ta' ħaddieħor. Kultant konna dal-ħsieb li jisu jien nista' nsir kbir nirnexxi jekk infittex l-interessi tiegħi biss. Imma hemmhekk Ġesu jgħidilna issir bħal dik is-siġra f'nofs id-deżert li bil-mod il-mod imbagħad ninxfu. Ir-rikkezza li tagħmilna ġbija talla tintilef. Kemm hu sabiħ dawk il-persuni li jżommu qalbhom miftuħ għal bżonnijiet ta' ħaddieħor, li jkunu ġenerużi. Li ma jgħidx isma' jien ħanieħu ħsieb il-tiegħi biss, ma ħanieħu ħsieb anke lil min għandu bżonn. Hekk il-parabola li nsibu f'San Luqa wkoll tas-Samaritan tajjeb. Hekk min hu il-proxmu. Ta' min int proxmu, għal min int. Ġesu jgħid kelma li forsi tidher stramba l-bidu, ħenjin intom li għalissa tibku għax għad titennew. Imma fil-verità hemm ferħ, hemm sodisfazzjoni, hemm xi ħaġa sabiħa ta' meta bniedem kapaċi jieqaf madbatija ta' ħaddieħor. Hekk laqtitni din il-ġimgħa, hekk laqtet il-diversi, dik il-kanzunetta li tresqet għal Sanremo ta' Simone Kristikki fejn jesprimi permezz ta' kanzunetta sabiħa l-esperjenza ta' dbatija li għadda minnu u jakkumpanja lill-ommu anke fil-mart fid-dbatija. Għaliex waqaf ma' ommu anke f'dak il-perjodu li jibes u dik u trasforma mbagħad finnu li jasal għand ħaddieħor, ġabet konsolazzjoni lil diversi nies li jgħaddu minn din it-tip ta' dbatija. Mela kien kapaċi jieqaf ma qiegħed fid-dbatija, imma mbagħad jaqsam ma' ħaddieħor bi kreattività u jagħti konsolazzjoni li minn semaħħa jiġi mfarraġ fl-esperjenza tiegħu. Dik hija l-beatitudni jew parti minnha ħenjin intom li għalissa tibku għax għad titennew. U t-tielet parir minn barra li npoġġu l-fiduċja tagħna falla, minn barra li nżommu l-qalb tagħna miftuħ għal bżonnijiet ta' ħaddieħor, tielet waħda li poġġi ħud deċiżjonijiet tiegħek fid-dawl tal-ħajja ta' dejjem. Ġesu jitkellem fuq is-saltna ta' Alla. Ġesu vera qam, kif smajna fit-tieni qari, Ġesu vera qam mill-mewt. Walla ħud deċiżjonijiet tiegħek b'din iċ-ċertezza li hemm il-ħajja ta' dejjem. Itlob l-erf ta' Alla biex ma tibżax tieħu deċiżjonijiet kuraġġużi. Qed nitkellem ma' xi żgħażagħ li qed jieħdu l-fidi bis-serjetà, ifittxu l-vokazzjoni tagħhom quddiem Alla, u wieħed minnhom qal li hekk il-prezz li titħallas għall-verità. Għaliex kultant tispiċċa f'sitwazzjonijiet f'postijiet fejn jitku bik għaliex tkun qiegħed tagħmel għażliet immexxija mill-fidi, imorru kontra l-kurrent. Għalma dan huwa l-prezz tal-verità. Jekk din it-tfittxija hekk ta' x'inhu sabiħ quddiem Alla, dak li jagħtik karattru fit-tul quddiem Alla mhux is-suċċess tal-mument, mhux il-pjaċir tal-mument, jagħti sens lill-persuna. Hekk dik is-siġra tibqa' tiffjorixxi. Hekk allura ntolbu wkoll anke dan il-kuraġġ, il-beatitudni li tiġi minn min id-deċiżjoni jieħodhom fid-dawl tal-ħajja ta' dejjem. X'inhu sabiħ quddiem Alla? X'inhu tajjeb quddiemu? X'inhija l-verità? Hekk nirringrazzjaw lil Ġesu li jinżel f'nofsna fil-post fejn nitħabtu mal-ħajja, nirringrazzjaw li jagħtina t-triq li twassal għal beatitudni vera, għal ferħ vera, mhux għall aljenazzjoni tal-moment, imma dik li tina il-ferħ fit-tul. Bħal Marija npoġġu l-fiduċja tagħna f'Alla l-ewwel u kollox. Il-ġisem tiegħi għandu s-saħħa ma limitat, imma l-qawwa t'Alla qatt ma tiġi nieqsa, l-imħabba tiegħu qatt ma tiġi nieqsa. Tolbu l-qalb tagħna bħal ta' Ġesu tibqa' miftuħa għal min għandu bżonn l-imħabba tiegħi. Nitolbu wkoll li l-Mulej jagħtina dan il-kuraġġ li jtina prinċipji sodi
li nagħmlu deċiżjonijiet fid-dawl mhux ta' x'inhu fil-moda bħalissa kulħadd qisu jimxi hekk, imma x'inhu tajjeb fit-tul, x'inhu sabiħ quddiem Alla, xi wassalni għal ħajja ta' dejjem li Ġesu lesta għalija. Nirringrazzjawk Ġesu, mulej Ġesu li inti qsamt magħna it-triq tal-għena. Ejna biex nimxu warajk u nirċievu dak li tixtieq taqsam magħna. Nistidinkom issa biex umu bil-wifqa u bħala komunità nistqarru min imexxina, f'min nemmnu. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissem il-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina bata taħt Ponzu Pilatu mietu difnu. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Iben, li hu meqjum mweġġa' fl-imkien mal-Missier u mal-Iben, u li tkellem b'fom il-profeti. Fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Bħala komunità nisranija nresqu t-talbiet tagħna quddiem Alla l-Missier, kemm għall bżonnijiet tagħna kif ukoll għal tant persuni li jeħtieġu is-sosten tagħna. Tolbuk mulej għall-Knisja, mod speċjali għal din il-komunità hawnhekk f'din il-parroċċa. Hekk mulej saħħaħna fil-fiduċja fik, ejna biex nimxu fuq il-kelma tiegħek, ejna biex dejjem insostnu ruħna mill-preżenza tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej nresqu quddiemek il-kull min għandu xi awtorità fid-dinja, xi tip ta' responsabilità, kemm żgħira fil-familji tagħna, kemm fil-kumpaniji tax-xogħol, kif ukoll dawk li jmexxu l-pajjiżi. Mulej hekk għinhom u għinna nitmexxew mis-sens ta' dak li hu sewwa, s-sens tal-ġustizzja, dak li jġib id-dinjetà lil ħadd ieħor. Ejna mulej ukoll muallimna kif naqsmu l-ġid biex kulħadd jingħata dinjetà. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għat-tfal u ż-żgħażagħ, mod speċjali ta' din il-parroċċa ma wkoll fil-parroċċi tagħna, hekk mulej kompli saħħaħhom fit-tfittxija għal dak li hu sabiħ u sewwa, ejnhom wkoll huma jibnu l-futur ta' ħajjithom, hekk u ispirhom permezz ta' nies li jkunu ta' prinċipju li bil-ħajja tagħhom jesprimu s-sabiħ li hija l-ħajja tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għall-membri tal-komunitajiet tagħna u tal-familji tagħna li qed jitħabtu ma' xi tip ta' mart, xi tip ta' dbatija, jew sitwazzjonijiet komplessi. Hekk mulej jagħti s-saħħa lil min għandu bżonn u għati l-erf għal min qiegħed ifittex it-triq il-qudiem. Tolbuk ukoll mulej għal dawk li jsostnu lil ħadd ieħor bil-preżenza tagħhom u bil-professjonalità tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nagħmlu mument żgħir ta' skiet fejn kull wieħed u waħda minna npoġġu lil xi ħadd ieħor fit-talb u xi sitwazzjoni li għandna bżonn id-dawl fuqha mingħand Alla.
Nirringrazzawk Mulej Ġesu li inti tinżel f'nofsna qrib tagħna ma' fejn nitħabtu aħna nitolbuk tilqa' dawn it-talbiet u tilqa' s-sitwazzjonijiet li inti taf li hemm f'qalbna u għatina l-qawwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Għamel Mulej din offerta tnaddafna u ġġeddidna u li ġġib il-premju ta' dejjem lil kull min jagħmel ir-rieda tiegħek bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħħar lil Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bit-twelid tiegħu bħala bniedem ġeddet il-bniedem il-qadim. Bil-mewt tiegħu ħassar id-dnubiet tagħna. Wara li bil-qawmin tiegħu daħħalna fil-ħajja ta' dejjem, bit-tluħ tiegħu fil-lemin tiegħek Missier, fetħilna l-bibien tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċt, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-Mulej, osanna fl-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int Mulej inti lajn ta' kull qdussija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati ħala ħobs ratti l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħar li jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek, imxerda mad-dinja kollha. U ittaqa' fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franċisku, tiħlajnuna li għandu bżonn għax qiegħed l-isptar. Ma nisqof tagħna Charles li jinsab ma jiflaħx. L-ispijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-daw tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqaddsa Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu l-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Bħala komunità npoġġu l-fiduċja tagħna f'Alla li jħobbna b'mod infinit u b'mod sħiħ jew nitolbu flimkien il-missierna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalik. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-denja. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denja, jagħtina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, nkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi,
la tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fiha inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi lil xulxin. Tolbu flimkien ħaruf ta' Alla. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu dak li jneħħi id-dnub tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tkun tagħti s-saqafijiet, iżejt bis-kelma waħda u ruħi tkun jinfeq.
nitolbu. Tmajtna mulej bl-għaxqa tas-sema, nitolbuk li dejjem nixtiequ dak l-ikel li bih ngħixu tassew bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Matul din is-sena fejn il-Knisja Kattolika tiċċelebra l-Ġublew tat-Tama, naslu fi tmiem il-Qudiesa mill-Knisja Parrokjali ta' Trinità Qaddisa fil-Marsa. Infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Missierna li inti fis-smewwiet, għamel li l-fidi li tajtna b'don f'Ġesu Kristu, ibnek u ħuna, u l-fjamma tal-imħabba msawba fi qlubna mill-Ispirtu Santu, iqanqlu fina it-tama ħinja fil-miġja ta' saltnatek. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.